eżibizzjoni li toffri esplorazzjoni profonda tal-vjaġġ artistiku ta' Alfred Kirkhope. Hija maħsuba li tieħu lil min jidħol jara fi vjaġġ tul 4 sezzjonijiet differenti. L-ewwel sezzjoni tlaqgħhom mal-artist, pitturi tiegħu, tal-membri tal-familja tiegħu u anke tal-kelb. It-tieni sezzjoni tiffoka fuq il-fatt li Kirkhope studja Malta, l-Italja u anke l-Ingilterra. L-aħħar sezzjonijiet jitrattaw lill-artist minn żewġ laqtiet differenti, qed jasal għall-astratt u fl-aħħar kompletament astratt. F'din il-wirja qed nuru xogħol li qatt ma ntwera tal-Alfred Kirkhope, għandna xogħol ta' meta kellu biss 11-il sena. Qed nikkommemoraw ukoll din il-wirja b'katalgu li ħajġi l-lonċi għad-dalwaqt, katalgu li fih ukoll essays u kull section ta' din il-wirja u kull kwadru wkoll li jidher hawnhekk. Fil-wirja parti xogħlijiet ta' Kirkhope hemm ukoll xogħlijiet ta' artisti oħra ta' żmienu. Għandna xogħlijiet ta' Antoine Camilleri li bħal Alfred studja wkoll l-Ingilterra, għandek il-Lenvin Cremona li kien wieħed ukoll mit-teachers ta' Kirkhope, għandek il-Gabriel Caruana li bħal Alfred kien qed iħares lejn xogħlijiet ta' Victor Pasmore, għandek xogħlijiet ta' Esprit Barté, għandek xogħlijiet ta' Harry Holden, xogħlijiet ta' Richard England. Attrazzjoni oħra ta' din l-eżibizzjoni hija r-rikostruzzjoni tal-istudju ta' Alfred Kirkhope, li jinkludi artefatti u biċċiet ta' amara li kienu ta' Kirkhope, il-kodba tiegħu, il-mużika li kien jisma' u l-aħħar kwadru li kien qed jaħdem fuqu qabel ma miet. It-titlu tal-eżibizzjoni The Struggle Seems to be Eternal ifakkar f'nota li Kirkhope kien bat lil ħabib tiegħu Emanuel Fiorentino. Taqbida bejn l-astratt u l-figurattiv, it-taqbida għal fatt li hu kien Malti imma qed jipprova jiddialoga Malti ta' barra, it-taqbida bejn surface dekorattiv u l-fatt li xtaqt jgħid xi ħaġa aktar profonda milli sempliċement ikun dekorattiv. Il-wirja li fiha ser ikunu eżibiti mal-75 biċċa ta' arti se tibqa' miftuħa sa 3 ta' Novembru. Idħula li huwa mingħajr ħlas.